Meta osservaturi ekonomiċi qed iħarsu lejn is-sitwazzjoni f'pajjiżna, qed jaraw gvern fi kriżi, immexxi minn Prim Ministru dgħajjef. Fl-Isla l-mexxej Laburista jgħid li Lawrence Ghanzi tant huwa moħħu fuq kwistjonijiet tal-partit tiegħu, minflok f'dawk importanti għall-familji, li kellu jieħu deċiżjoni drastika u jitlob għal vot ta' fiduċja fil-Parlament, xhieda li qed iħossu sfiduċjat. Il-kriżi li ġab bidu il-Prim Ministru mhux se tispiċċa, mhux se tissolva b'sempliċi vot li jrid jieħu fil-Parlament. Anke għaliex kien magħruf minn qabel x'ħajkun l-eżitu ta' dan il-vot. Joseph Muscat qal li fis-sitwazzjoni preżenti pajjiżna għandu bżonn stabilità. Iżda l-Prim Ministru iddeċieda li jorbot id-destin tal-Gvern tiegħu mal-Ministru Austin Gatt. L-isfortuna għal pajjiżna li l-Prim Ministru preżenti rabat id-destin tiegħu innifsu tal-Gvern tiegħu u tal-istabilità tal-pajjiż ma' dan l-individwu. Fejn issa jidher ċaru tont li l-Prim Ministru huwa ostaġġ tal-Ministru Gatt. Il-mexxej Laburista fakkar kif il-Ministru Gatt meta ħa f'idejh il-Ministeru tat-Trasport kellu żewġ proġetti approvati mill-Unjoni Ewropea, triq għal Domoro fin-naħa t'isfel tal-pajjiż u triq ta' fejn it-tankijiet tal-gass fil-Kappara. Żewġ proġetti li baqgħu qatt ma saru għax skont Austin Gatt b'riforma tat-trasport pubbliku il-problema tat-traffiku kienet ser tissolva waħedha għax in-nies jibdew jużaw anqas il-karozzi tagħhom. Imma llum il-ġurnata s-sewwieqa qed ikunu affettwati bil-problema tat-traffiku aktar minn qatt qabel. Joseph Muscat qal li fi żmien kruċjali għal pajjiżna u għall-Ewropa u ġimgħa qabel il-budget, pajjiżna għandu bżonn tmexxija qlija. U li l-Gvern għamillu appell minn hawn lill-Prim Ministru minn hemm tibqax tkun dgħajjef, tibqax tistrieħ fuq nies oħra biex minn għalik ħajsolvulek il-problemi li għandek u li huwa ċar li ħajibqgħu anke wara nhar it-tlieta li ġejjin. Għejn lill-familji u lin-negozji ninsabu b'ġimgħa kruċjali l-aħħar tħejjiet għal budget li huwa importanti ħafna fil-kuntest Malti u fil-kuntest Ewropew. Il-mexxej Laburista qal li l-budget li ġej għandu jagħti sosten lin-negozji, lill-familji, lill-anzjani u lill-middle class. Temm jgħid li din l-għajnuna hija ta' priorità, mhux kif jaħseb il-Prim Ministru li hemm biss lill-Ministri tiegħu billi tom żieda ta' €500 fil-ġimgħa.